Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil filli jgħid li l-budget huwa tajjeb u filli jivvota kontrih. Kienet din l-osservazzjoni li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat wara li Simon Busuttil ikkomunika r-reazzjoni tiegħu għall-budget 2014. B'reazzjoni għad-diskors ta' Simon Busuttil fil-Parlament, il-Prim Ministru Joseph Muscat sar li l-kap tal-Oppożizzjoni kien fqir ħafna f'dak li għandu x'jaqsam ma' analiżi finanzjarja u ekonomika. Għal dawn l-iżbalji prova jagħmel tajjeb b'mod ieħor. Għal din in-nuqqas ta' dett finanzjarju u ekonomiku, l-kap tal-Oppożizzjoni prova jpatti b'sensiela forsi bla preċedent ta' insulti personali. Naħseb il-poplu qiegħed jħares il-qudiem kif qed jħares il-qudiem li jifhem eżatt what he stands for u x'tip ta' gvern kieku jixtieq jmexxi. Inflok il-poplu assista għal numru kbir ta' żbalji, analiżi ekonomika fqira, numru ta' insulti u fl-aħħar mill-aħħar ma fehmx jekk huwiex favur jew kontra dan il-budget. Min barra l-analiżi ekonomika fqira, Simon Busuttil żelaq fin-niexef numru ta' aspetti fatwali. Hemm ukoll żbalji fatwali ħafna li għadha ħankunu qegħdin nesponu fid-diskors tiegħi fejn in-nies ħajkunu qegħdin jaraw li mhux biss l-analiżi hija skorretta min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni, iżda wkoll il-fatti. Il-punt imma illi jibqa' li naħseb il-kap tal-Oppożizzjoni kien politikament konfus ħafna illejla u ipprova ipatti għal noqqas ta' analiżi finanzjarja bl-insulti personali. Naħseb people can see through that. Intant il-Partit Laburista wieġeb għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni billi qal li Simon Busuttil reġa' tkellem dwar il-kontijiet iżda nisa jfakkar lin-nies li Gvern Nazzjonalista għażel li jmur għall-aktar fjuwil li jħammeġ meta kellu ċ-ċans li jmur għall-gass. Nesa jsemmi kif l-istess żmien li jollew il-kontijiet, il-Prim Ministru u l-Ministri Nazzjonalisti ħadu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa fis-salarju tagħhom. Fl-istqarrija l-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jipprova jieħu l-mertu ta' proposta li ħadem fuqha qatih gvern immexxi minn Joseph Muscat sabiex jorħsu l-kontijiet. Da minkejja li bost esponenti nazzjonalisti kienu jgħidu li hija impossibbli. Fil-fatt laqmu din il-proposta bħala gimmick tal-millenju u Alice in Wonderland. Simon Busuttil tenna l-Partit Laburista ma jafx fejn hu qiegħed ukoll dwar iċ-ċittadinanza fejn huwa aktar kuntent li jara lin nies iħallsu milli l-flus u l-fondi jiġu minn idea innovattiva bħal mija dik taċ-ċittadinanza. Fl-istess nifs Simon Busuttil qal li dan il-budget huwa wieħed tajjeb u li fih bosta miżuri. Dan kollu huwa indikattiv ta' kap tal-Oppożizzjoni li ma jafx fejn qiegħed u li ma jafx xi jrid temmet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.